Il-kumpanija tal-cruise liners P&O Cruises se tibda topera fuq bażi ta' home porting minn Malta. Dan ifisser li cruises tal-vapur Oċeana se jibdew jispiċċaw f'pajjiżna. Żgur li dan se jsir għas-sentejn li ġejjin. Bl-ewwel sena tara iktar minn 100,000 moviment tal-passiġġieri permezz ta' programm Fly and Cruise li jikkonsisti minn 27 sejħa fil-Port il-Kbir. Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb spjega kif dan l-iżvilupp fis-settur lokali tal-cruise liners se jġib miegħu iktar turisti u iktar flus. Kull ġimgħa għandek mal-2200 passiġġier qed jispiċċaw il-cruise tagħhom hawn Malta u għandek 2200 passiġġier oħrajn li qed jiġu flokhom. Ġifieri qed toħloq inti wkoll il-Fly and Cruise concept, ġifieri inti qed toħloq ukoll moviment fl-ajruport internazzjonali tagħna bekk għandna kollaborazzjoni mal-MIA. Ovvjament dak ifisser li t-turist ukoll ħajħalli iktar flus f'pajjiżna. P&O Cruises hija t-tieni kumpanija li għażlet pajjiżna l-home porting wara TUI Cruises permezz tal-Mineshift 2. Ivan Mifsud, direttur maniġerjali ta' Mifsud Brothers li huma l-aġent ta' P&O Cruises, spjega kif qabel ma' kumpanija tagħmel din l-għażla issir ħafna riċerka. Jiddependi fuq kemm jaħsbu li l-post huwa marketable, ġifieri kemm in-nies ikunu jixtiequ jmorru u joqogħdu f'dan il-post, kemm huma il-costs ta' dak il-port, plus ukoll illum sar importanti ħafna fil-kalkolazzjoni tagħhom. Kemm il-sailing distance minn port għal port għal port. Influssi kbar ta' turisti ifisser li jrid ikun hemm infrastruttura u servizzi adekwati, xi ħaġa li l-Valletta Cruise Port diġà indirizzat. Għamilna investiment fil-terminal eżistenti li għandna, faqna 1.5 miljuni biex komplejna nimpruvjaw il-faċilitajiet hemmhekk. Żidna żewġ linji wkoll ta' scanning machines biex ikunu nistgħu nikkejterjaw l-aktar volum. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis ħabbar li l-Kabinett approva Cruise Network li se jġib flimkien numru ta' partijiet interessati għal sinerġija ikbar. Bekk il-ħidma tkompli biex pajjiżna ikun promoss aktar, kif qal il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Paul Buġejja. Hija opportunità kbira għalina li l-persuni turisti li jiġu permezz ta' dawn il-cruises nkunu nistgħu nesponulhom nurruhom x'inhi Malta biex eventwalment inħajruhom jiġu darb'oħra għal iktar tul.